Permezz ta' programm ta' 2 miljun euro bl-isem Youth Guarantee, il-Gvern se jkun qed jara u jindirizza l-bżonnijiet individwali ta' 350 żagħżugħ u żagħżugħa li mhumiex qed jaħdmu, jitħarġu jew jistudjaw. Dawn huma żgħażagħ ta' bejn it-18 u l-24 sena. Pajjiżna għandu wieħed mill-ogħla rati ta' nies li jitilqu kmieni mill-istudji tagħhom, flimkien ma' rata għolja ta' persuni taħt id-29 sena li m'għandhomx ħiliet bażiċi neċessarji għax-xogħol. Waqt konferenza tal-aħbarijiet, il-Ministru għall-Edukazzjoni u x-xogħol Evarist Bartolo spjega li fil-waqt li pajjiżi oħra qed jesperjenzaw rati għolja ta' qatt fost iż-żgħażagħ, pajjiżna għandu l-isfida li jikkonvinċi li żgħażagħ javvanzaw fl-istudji tagħhom. Skema bħal din se tgħinhom biex jitħarġu iżjed u jedukaw ruħhom iżjed. Is-suċċess tagħha jitkejjel b'kemm jirnexxielna nikkonvinċu li żgħażagħ ikomplu jistudjaw għall-ġid tagħhom biex jiżviluppaw il-ħiliet tagħhom u jtejbu ħajjithom. Iċ-Chairperson ta' Jobs Plus, Clyde Caruana, staqar li hemm 5 kategoriji ta' żgħażagħ li mhumiex attivi la fix-xogħol u lanqas fl-istudji tagħhom. Il-maġġoranza 44% jgħidu li qed ifittxu xogħol imma mhumiex jirreġistraw. 26% huma ġenituri waħedhom fil-maġġor parti tfajliet. Il-bqija qegħdin jirreġistraw mal-ITC u jirċievu l-benefiċċji soċjali, inkella mhumiex jingħataw benefiċċju jew għandhom xi forma ta' diżabilità. Sabiex dawn jitħarġu jew isibu impjieg jottalihom mhumiex se jitilfu l-għajnuna soċjali mill-ewwel. Barra minn hekk, kif spjega l-Ministru Bartolo, hemm numru ta' inizjattivi oħra bħal programm indirizzat għall-imprendituri żgħażagħ u programmi għal studenti li m'għamlux l-eżamijiet tas-sekk. Il-fondi disponibbli għal Youth Guarantee ma kinux utilizzati sew minn amministrazzjoni preċedenti, kif spjega s-Segretarju Parlamentari għall Presidenza tal-Unjoni Ewropea u Fondi Ewropej Ian Borg. Dawn iż-2 miljuni fil-fatt ġew allokati minn 5 miljun euro illi l-amministrazzjoni preċedenti kienet għadha ma allokatx mill-programm 2007 u 2013. Lor ħadna ħsieb sabiex nallokaw dawn iż-2 miljun euro immedjatament. Is-Segretarju Parlamentari għaż-żgħażagħ, Riċerka u Sport, Stefan Buontempo, fakkar li l-Gvern qed iwettaq numru ta' miżuri oħra favur żgħażagħ attivi fis-soċjetà, fosthom loti ta' warrants lil ħaddiema żgħażagħ, il-ħolqien ta' Youth Hubs u l-akkwist ta' fondi mill-programm Erasmus Plus. Il-qatt f'Malta jibqa' fost l-inqas fl-Unjoni Ewropea u l-inqas fil-Mediterran, b'rata ta' 11%. Dan meta l-medja Ewropea ta' 24%.